Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt ieħor fil-pajjiż tal-Gadrin u tnejn min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qlil wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq u nfettxew jgħidu u jgħidu: aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla, ġejt hawn biex taħqarna qabel iż-żmien? Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira u xjaten talbu ħafna l-Ġesu qalulu: jekk toħroġna ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru qalilhom, imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer u l-merħla kollha inxteħtet mill-għoli ta' xaqliba għal ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixandru l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda minn Alla li mxajtna. U l-belt ħarġet biħġara għal ħdejn Ġesu u kif raw bdew jitolbuh biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżu.